wara l-bib tal-Parlament jinsab magħluq. Dan għax illum il-Parlament ma tlaqax minħabba li l-Prim Ministru jinsab imsiefer. Minkejja li f'ċirkostanzi simili fil-passat il-Parlament dejjem kompla jitlaqqa, is-sibt li għadda il-wib tal-Partit Nazzjonalista David Agius għalli fiċ-ċirkostanzi preżenti Lawrence Gonzi ma jridx li l-Parlament jiltaqa' mingħajru. Minkejja li l-Prim Ministru mistenni jirritorna il-lejla stess mis-Summit tal-Unjoni Ewropea, xorta waħda għada il-Parlament mhuwiex ser jitlaqqa wkoll. Jekk wieħed iħares lejn iċ-ċifri ta' kemm iltaqa' f'Jannar ta' snin li għaddew il-Parlament, jinduna li din is-sena il-Parlament ser ikun iltaqa' ħafna inqas. Dan għax f'Jannar tal-2009 il-Parlament iltaqa' 10 darbiet. F'Jannar tal-2010 il-Parlament iltaqa' 9 darbiet, filwaqt li f'Jannar tal-2011 il-Parlament iltaqa' 12 darba. U f'Jannar dan Jannar il-Parlament ser ikun iltaqa' 5 darbiet, 4 minnhom biex jiddiskuti il-mozzjoni ta' sfiduċja li resqet l-Oppożizzjoni stess. F'konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista Joseph Muscat għalli dan kollu jirrifletti il-kriżi li għaddej minnha il-Gvern. Il-fatt li llum u għada il-Parlament mhux se jiltaqa' naħseb juri huwa konferma oħra li l-Gvern huwa gvern fi kriżi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista għalli l-argument li l-Prim Ministru mhux ilaqqa l-Parlament għax jinsab imsiefer ma jreġix għax skont mozzjoni ta' proċedura li għadda l-istess Gvern, kull darba li l-Prim Ministru jew xi Ministru jkun imsiefer, il-Parlament dejjem kompla bix-xogħol tiegħu. U għalhekk ma nistgħux insibu raġuni għajr dik il-Prim Ministru mhuwiex ċert mill-maġġoranza li għandu sabiex dal-Parlament ma jkunx qiegħed jiltaqa'. Il-ħadd waqt il-Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru għall-ewwel darba ammetta li nhar il-ħamis li għadda tilef il-maġġoranza fil-Parlament meta ma rnexxilux iġib il-voti kollha tan-naħa tal-Gvern fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja imresqa mill-Oppożizzjoni. Minkejja dan, il-Prim Ministru xorta iddeċieda li jipprova jsolvi din is-sitwazzjoni fl-istrutturi interni tal-Partit Nazzjonalista. Minn dak kollu li seħħ fl-24 siegħa illi għaddew, il-Prim Ministru qed jipprova jġib lill-partit il-fuq mill-Parlament li huwa l-ogħla istruzzjoni ta' dan il-pajjiż. Joseph Muscat għalli l-problema iżdajja fil-Parlament għax il-Prim Ministru għandu bżonn maġġoranza fil-Parlament. Bekk, fi kliem Joseph Muscat, din hija kollha messa xena biex il-Prim Ministru jgwadanja aktar ħin u jkompli kaxkar saqajh meta hemm ix-xogħol li jeħtieġ li jsir fil-Parlament. Ġejna minn sitwazzjoni fejn min akkuża li il-Prim Ministru huwa miżmum ostaġġ klikka minn klikka ta' Gonzi PN, issa għandna lill-Parlament u lill-pajjiż miżmumin ostaġġi. Joseph Muscat temm jgħid li mhuwiex aċċettabbli li kull darba li l-Prim Ministru ma jkunx Malta, il-Parlament mhux ser ikun qed jitlaqqa'.